Id-Direttorat tar-Regolamentazzjoni Veterinarja b'kollaborazzjoni mal-Pulizija qed tinvestiga b'mod attiv każ li involvi annimali perikolużi, erbaljuni u pantera, frazzet fil-limiti tan-naxar wara rapport li wasal lill-awtoritajiet fejn diversi individwi ġew interrogati brabta mal-każ. Fis-sqarrija l-VRD spjega li mis-sejbiet inizjali jirriżulta li l-post fejn qegħdin miżmuma l-annimali mhuwiex reġistrat skont il-liġi. Spjegat li skont il-liġi annimali perikolużi għandhom jinżammu f'post adegwat u sigur li jirrispetta r-rekwiżiti tal-annimali perikolużi fejn tidħol saħħa, indafa u mikroklima meħtieġa għal benesseri tal-istess annimali. Intqal li l-professjonisti veterinarji jispezzjonaw il-bini fejn qed jinżammu l-erbaljuni u l-pantera u mill-istħarriġ li sar irriżulta li l-annimali huma f'kundizzjoni fiżika tajba għalkemm il-jun wieħed qed juri sinjali ta' kundizzjoni ortopedika li teħtieġ aktar attenzjoni. Ġie ċarat li kontrarjament tar-rapporti tal-midja ma nstabet l-ebda evidenza tal-juni mejta fis-sit. Il-VRD qal li bħalissa s-sit qed jiġi sorveljat biex jiġi żgurat li l-annimali jibqgħu siguri u ma jkunux ta' teddida s-sigurtà pubblika filwaqt li jkunu mitmuwa u miżmuma f'ambjent nadif sabiex jissodisfa l-ħtiġijiet bażiċi tagħhom. Il-VRD qal li qed jesplora diversi għażliet, inkluż ir-rilokazzjoni tal-annimali f'faċilitajiet xierqa li jissodisfaw l-istandards kollha ta' benesseri u sigurtà. Irremarka li se tittieħed azzjoni legali kontra l-allegati persuni responsabbli skont il-liġi ta' trattament xieraq tal-annimali. Il-VRD qal li l-awtoritajiet impenjati li jissalvagwardjaw il-benesseri tal-annimali u jiżguraw is-sigurtà pubblika matul din l-investigazzjoni. Intqal li qed jittieħdu miżuri biex jiġu indirizzati l-bżonnijiet tal-annimali filwaqt li għaddejja ħidma konġunta għal soluzzjoni fit-tul.